B'entużjażmu u spirtu żagħżugħ li ma bħalu, il-Prim Ministru u mexxejn tal-Partit Laburista Joseph Muscat indirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Fiċ-Ċentru Laburista fil-Ħamrun, il-Prim Ministru kellu diskors imsejjes fuq 4 messaġġi. Ewlenin fosthom il-bżonn ta' ottimizmu u pożittività, speċjalment f'sena li se twassal għal kampanja elettorali. Fl-aħħar mill-aħħar issa l-għażla li kulħadd irid jagħmel huwa jekk hux ħankomplu mixin fid-direzzjoni li qabad dan il-gvern, hix perfetta, imma hija f'ħafna minn affarijiet tajba, fejn nikkoreġu id-difetti li kellna, nieħdu l-okkażjoni tal-stock taking u nimxu l-qudiem. Jew inkella immorrux lura. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-kisbiet kbar fil-qasam tax-xogħol, fejn fakkar li dak immexxi minnu huwa l-iktar gvern Malti ta' kull żmien li ħoloq impjiegi. Xi ħaġa ta' interess għall-udjenza ta' xiren ta' żgħażagħ li kellu qudiemu, fejn tkellem ukoll dwar il-pass li jmiss. Irridu nitkellmu dwar il-kwalità tax-xogħol, dwar paga li tkun aħjar, għal għajxin diċenti, inti tista' tejjeb l-affarijiet, imma nistgħu nagħmlu issa għax għandna l-ewwel solar lest, għalhekk nistgħu nibnu t-tieni solar ta' din id-dar ekonomika. Il-mexxej Laburista ssaħaq fuq il-bżonn ta' diskussjoni fost il-forum innifsu u l-importanza li ma jiddejjaqx ikun proattiv. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' iktar parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika u favur l-inklużjoni tal-kwoti. L-istess bħalma kien sar fil-Partit Laburista wara emenda biex iktar nisa setgħu jidħlu fl-Eżekuttiv Nazzjonali. Nistgħu verament inbidlu l-pajjiż b'mod drastiku anke bil-mod ta' kif jittieħdu d-deċiżjonijiet fil-pajjiż fejn illum leħen in-nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż huwa limitat ħafna. Limitat immens. U aħna rridu naraw illi dan jikber. Ir-raba messaġġ tal-Prim Ministru kien imsejjes fil-kuntest li uħud mill-aqwa idejat fil-manifest elettorali li għadda twildu mingħand nies individwali. Għalhekk saħaq dwar il-bidla fil-mentalità li wieħed ikun lest biex jixrob l-idejat u ma jibżax mill-bidla. Naħseb issa wasal iż-żmien mill-ġdid li niġbru l-idejat, niġbru idejat ambizzjużi. Niġbru idejat illi jistgħu jkomplu jittrasformaw il-pajjiż. Dan is-sentiment pożittiv inħassu wkoll fid-diskorsi li taw il-Ministru Chris Cardona u l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba.